Sam Sitlington, espert ieħor involut fl-inkjesta kontroversjali tal-isptarijiet fejn gawda tajjeb ħafna wkoll, beda l-proċess biex ixolli l-kumpanija tiegħu, kif għamel diġà qablu sieħbu Jeremy Harbinson. One News jista' jiżvela li Sitlington, Irlandiż ukoll ġie rakkomandat minn Harbinson lill-Maġistrat Gabriella Vella għall-inkjesta li swietna aktar minn 11 miljun euro, beda jillikwida l-kumpanija tiegħu L-Kumpanija Limited fit-13 ta' Marzu li għadda. Dan joħroġ direttament mir-Reġistru Britanniku tal-Kumpaniji fejn l-istat ta' L-Company ġie taħt likwidazzjoni. Jirriżulta li l-kumpanija reġistrata fl-Irlanda ta' fuq ilha topera mill-2009, iżda kien biss fl-aħħar 5 snin li għamlet l-akbar dħul tagħha propju waqt li kienet għaddejja l-inkjesta tal-isptarijiet. Fil-fatt fil-bidu tas-sena l-oħra, l-assi tal kumpanija ta' Sitlington kienu qabżu 900,000 euro, meta sal-2015 dawn kienu qrib iż-żero. Fl-2024 il-kont bankarju tagħha wkoll kien jaqbes is-600,000 euro fi flus kontanti. Sieħbu Jeremy Harbinson li kien l-espert ewlieni u anke project manager fl-inkjesta tal-isptarijiet, anke qatt ma kellu kuntratt tal-dan, spiċċa xogħol l-kumpanija tiegħu bl-isem ta' Harbinson Forensics Limited, eżatt wara l-preżentazzjoni tar-rapport finali lill-Maġistrat Vella. F'Ottubru li għadda f'għadhom il-kawżi li nfetħu fuq ir-rapport ta' Harbinson u sħabu, l-istess Sitlington ġie akkużat mid-difiża tal-eks-Prim Ministru Joseph Muscat b'konflitt serju ta' interess. Issemma kif dan feta' kumpanija privata tal-investigazzjonijiet fuq frodi fil-Guyana fejn uża l-istess informazzjoni sensittiva li kienet jikseb mill-investigazzjonijiet tal-Gvern Britanniku biex jespandi l-interessi personali u kummerċjali tiegħu. Kawżat hekk, il-Gvern Britanniku kien spiċċa jwaqfu milli jaħdem miegħu. Minn barra jissemma wkoll kif waqt li kienet jagħmel xogħol fl-inkjesta tal-isptarijiet f'Malta, Sitlington offra s-servizzi ta' konsulenza tiegħu lill-Korp tal-Pulizija Malti b'konflitt ċar ta' interess.